hija paġna ta' niket u makabra di li għadna kif qrajna dan ir-rakkont tal-qtil ta' Ġwanni l-Battista. Mhux biss għax inqatel imma il-mod vili li bih inqatel u anki l-idea li taqta' rasu ġiba fuq platt tqabdek il-bard. U meta tiftakar li dan kollu sar biex tikkuntenta mara illi kienet tobodu għax kien jgħid il-verità u li din ġalet lit-tifla u li raġel tagħha li kien jaf smajna fl-Evanġelju kien jaf x'raġel tajjeb u qaddiż kien Ġwanni ma rridx illi joħroġ ta' ħmar għall-kelma li ta' u meta tiftakar dan kollu titkexkex. Il-ħajja tal-bniedem ma kienet tiswa xejn. Ġwanni l-Battista għadda minn dal-martirju għax kien bniedem ta' kuraġġ u ta' fedeltà fil-missjoni tiegħu. Qatt ma beża' jgħid il-kelma tal-verità anki lil min kien dak iż-żmien fil-poter. Kien jgħidlu l-Erodi ċaru tont int ma tistax iżomma int il-mara ta' aħuk. U baqa' jitkellem ċar anke meta tefgħu il-ħabs. Seta' irraġuna mod ieħor. Seta' qal Ġwanni Battista u jien se noqgħod nħabber rasi mhux aħjar naħseb għal rasi u naħseb għal ġildi nsalva ġildi mhux aħjar inħallih jagħmel li jrid. Ma hu baqa' ċar fil-missjoni tiegħu sal-aħħar. Erodja ħasbet illi jekk taqtalu rasu billi dan kien bniedem jitkellem ħafna se ssiktu. Ma fil-fatt bil-martirju tiegħu ix-xhieda ħarġet iktar qawwija u jekk qawwi kien id-diskors tiegħu qawwija kienet ix-xhieda li ta' bil-martirju tiegħu. Da sens kien verament prekursur ta' Ġesu. Għaliex kien prekursur ġifieri li ħejji triq għal Ġesu mhux biss fil-ħajja tiegħu, fil-predikazzjoni, imma wkoll fil-mewt tiegħu. Ġesu wkoll kellu jgħaddi mit-tbatija u l-mewt biex isalva lilna proprju ħtija tal-mibeda u ta' dawk in-nies li rridu jwarbuh u jsiktuh. U għalhekk Ġwanni huwa il-prekursur ta' Ġesu fil-ħajja u fil-mewt tiegħu. Llum meta tagħmlu t-tifkira ta' Santa Agata proprju f'din il-linja ta' nies ta' martri li taw xhieda tal-fidi tagħhom proprju bil-martirju ġifieri billi nqatlu dawn. Sant'Agata kienet għadha żgħira għaddiet minn ħafna torturi. Imma baqgħet tgħix f'fedeltà sal-aħħar din ir-rabta tagħha mal-Alla. U għalhekk hija eżempju sabiħ ukoll ta' xhieda li tat sal-aħħar. Llum fid-dinja kollha hawn diversi martri bħal Sant'Agata, bħal San Ġwan Battista, diversi nies illi jmutu minħabba l-fidi tagħhom. Aħna forsi d-tbatija tagħna tista' tkun differenti. Tkun d-tbatija jekk aħna rridu verament inkunu fidili lejn Alla u nagħtu xhieda tal-fidi tagħna bla biża'. Hemm iva kultant ikollna wkoll d-tbatija biex nagħtu xhieda verament u bla biża'.
Kultant issib min jgħid imma dan sew tagħmel it-tajjeb u taqla fuq wiċċek. Din ħaġa tajba li tipprova tagħmel il-ġid u iktar issib kontrarju. Żgur li mhux sew, imma Ġesu għallimna li jekk aħna rridu verament nagħmlu t-tajjeb, nażlu t-tajjeb, se ngħaddu minn tbatija. Tbatija ħafna drabi hija l-prezz tal-ħidma tagħna għall-ġid ta' meta aħna nażlu lil Alla u nażlu dak li huwa sewwa. Nitolbuh illum, aħna konna llum l-eżempji sbieħ li rajna kemm fl-Evanġelju kif ukoll bit-tifkira qed niċċelebraw, nitolbu Mulej biex jagħtina l-kuraġġ, nelbu l-biża' fil-ħajja tagħna. Niftakru propju dak li smajna fil-kelma tal-Alla stess illum fl-ittra lil-Lut. Nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija il-Mulej l-għajnuna tiegħi jien ma nibżax x'jista' jagħmilli l-bniedem. Irressu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha li tolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom li tolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għallimna Mulej biex fuq l-eżempju ta' San Ġwan Battista u ta' Sant'Agata aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex dejjem inkomplu naħdmu għal dak li huwa sewwa u nagħmlu l-ġid anki meta ngħaddu minn tbatija nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk kollha li b'xi mod ieħor qed jagħtuhom is-servizz biex inti tagħtihom l-għajnuna ħalli jaqdu din il-missjoni tagħhom b'dedikazzjoni b'imħabba nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk biex tilqa' fih ħdanek il-dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.